Sinjuri, emmek għanna li Dan u San, sewa bħalissa kif tafu għedin jisrenja għaxxaw li għandhom f'Marzu u l-sfida li jmissi għandhom kannol u rridu jiklu b'saqajhom. Minnom taħsbu li ħajna xulli jikol dal-kannol b'saqah. San. Dan. Mela, nmemxu San u Dan, tajjeb ħafna. Issa minn minnkom jirbaħ, ħantikom żewġ biljetti biex mar taraw ix-show ta' Marzu. Tajjeb? Tajjeb, grazzi. Neffes bħal kontrarju daħħaltu għara li uħrabju. Da ċans. ċaġilu dik tal-għatlu. Xie buttaħunek. Le, mux użajjer maħna sek. Lisa dana. Lisa nara oħra. Lisa. Baqajt l-art. Mela, għawnek għanna l-dawk li s-supportjaw il-Dan u bla dubju rebaħ il-Dan u xek. Allura ħantikom żewġ biljetti. All right, grazzi ħafna. Issa naqneb kien slok niċċa sewejja.